Fost il-poeti Maltin l-aktar maħbubin, ma nistawx ma nsemmux lil Rużar Briffa, poeta li fi vrusu jesprimi sentimenti b'saħħithom ħafna, bi kliem mirqum immens. Rużar Briffa kien ħafna nies differenti. Kien il-bniedem li għamel suċċess kbir fil-qasam mediku bħala speċjalista tal-ġilda. Kien poeta illi ġibet l-attenzjoni ta' ħafna fi żmienu u wara żmienu. Kien ukoll il-kofundatur tal-Għaqda tal-Malti tal-Università, xi ħaġa illi l-istudenti għadhom ifakru b'ċertu żelu. Rużar Briffa ħafna nies isuh, jien inkluż, bħala pont importanti ħafna bejn il-ġenerazzjoni ta' poeti li kienet biex ngħidu hekk il-ġenerazzjoni romantika ta' madwar Dunkarm fl-ewwel nofs tas-seklu 20, imma l-espressjoni tiegħu u l-preokkupazzjonijiet tiegħu kellhom imbagħad mhux se ngħid imiddu triq, imma sa ċertu punt ħalla influenza kbira anka fil-poeti ta' warajh. Jien naħseb illi dawn il-poeti li jkunu pont bejn ġenerazzjoni u oħra, bejn moviment u ieħor, ikunu poeti interessanti ħafna f'dak is-sens. Fl-aħħar ta' snin 40, Rużar Briffa kien għamel diskors dwar il-letteratura, dwar l-iżvilupp tal-letteratura Maltija lill-Għaqda tal-Malti li naturalment hu kien wieħed mill-fundaturi tagħha. U dakinhar kien feraħ ħafna li l-Għaqda tal-Malti kienet għadha ħajja u qal li l-letteratura jgħid togħla u titbaxxa mal-iżvilupp spiritwali tan-nazzjon. U din hija definizzjoni interessanti għaliex l-Għaqda tal-Malti kellha din il-funzjoni nazzjonali, komunitarja biex ngħid hekk. Imma fil-verità l-poeżija ta' Rużar Briffa hija poeżija ferm iżjed intima, ferm iżjed personali. Naturalment għandu wkoll il-poeżiji nazzjonali tiegħu, il-poeżiji li fihom jirrifletti fuq in-nazzjonalità Maltija, imma Rużar Briffa huwa l-iktar magħruf għal poeżija intima, personali tiegħu. U forsi waħda mill-iktar poeżija tal-1943, illi tissimbolizza din il-riċità ta' Rużar Briffa hija l-poeżija L-Għandja tal-Imnikket li fost l-oħrajn kellha l-isem ukoll qabel L-Għandja tal-Imġiddem. L-Imġiddem dak li għandu l-marda tal-ġdiem, tal-lebbra, għax naturalment nafu illi Rużar Briffa kien tabib, kien speċjalista tal-ġilda u kien jaħdem mal-lebbrużi. U din hija poeżija li naħseb tarfuha o Madonna tad-Duluri mhux il-wart jiena ġibtlek, eċċetera. Dik hija l-poeżija naħseb illi tiġbor ħafna minn dak illi tant iħabbibna mal-poeżija tiegħu. Il-fatt li hu isir ħaġa waħda mal-bniedem li qed ibati. Anki l-fatt li għandek din it-tranzizzjoni minn poeżija li kienet dwar il-lebbrużi għal poeżija li saret b'mod ġenerali dwar il-bniedem li hu mnikked, dwar il-persuna mnikta, anki dik it-tranzizzjoni turina il-ħarsa tiegħu hija dejjem qed iħares dejjem lejn il-bniedem li qed ibati, il-bniedem imġarrab. it-temi ewlenin tiegħu huma diversi, però żgur li se nsibuh jinkwita ħafna bis-solitudni, jinkwita ħafna bil-toqol tal-ħajja, jinkwita ħafna bil-kruwa tal-ħajja. Imma fl-istess waqt huwa persuna li irnexxielu jilmaħ forsi dak il-ftit sabiħ illi il-kruwa ma rnexxielix tatti. Kien kapaċi jippenetra anka l-kruwa stess illi tant kienet tkiddu. Jiena naħseb illi il-pessimizmu ta' Briffa huwa il-pessimizmu tagħna l-koll u allura
ħafna minna ħalli ma ngħidx kulħadd se jassoċja ruħu mal-poeżija tiegħu. Il-poeżija tiegħu verament titkellem magħna, verament hija tagħna fis-sens illi il-ħsus illi jesprimi briffa xi darba jew oħra nħossuhom aħna wkoll. Tgħidli il-poeti kollha huwa hekk, imma mbagħad fil-każ ta' briffa hemm xi ħaġa aktar minn hekk. Hemm l-espressjoni tiegħu illi mhijiex espressjoni studjata, mhijiex espressjoni akademika, hija espressjoni awtentika u awtentika ħafna. Briffa għandu stili differenti, juża l-ballata, Briffa juża il-forom biex ngħidulhom hekk klassiċi tradizzjonali tal-poeżija, imma Briffa wkoll uża il-vers liberu illi mbagħad kellu jsib xorti kbira fil-poeti u fil-poeżiji ta' warajh. Ħaġa waħda biss kien forsi, għax min jiddefendi t-Taljan u n-nazzjonaliżmu Taljan u min jiddefendi ħafna. L-imperjaliżmu dak iż-żmien ma kienx hemm vija li mezzu li xtaqna nsibu aħna li konna studenti u l-ħolma tara kieku li nibnu Malta Maltija. U għalhekk bdejna fil-moviment illi nibdew nikbu poeżiji bejnietna għalina żgħażagħ bejnietna biex inħossu aħna kważi biex nagħmlu kuraġġ li nfusna biex nibnu Malta ġdida, Malta Maltija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.